nofs il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Dan kien l-ammont tad-deputati li l-4 filgħaxija attendew għal ġurament tal-ħatra tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija bħala deputat tal-Kamra tar-Rappreżentanti mill-Ispeaker Angelo Farrugia. Din li kellha tkun seduta importanti għal Grupp Parlamentari Nazzjonalista hekk kif il-kap tal-partit inħatar deputat parlamentari. Iżda kontra dak mistenni f'okkażjonijiet bħal dawn, fil-ħin li ngħata l-ġurament Delija kien hemm attendenza fjakka mid-deputati nazzjonalisti. Minn 30 deputat attendew biss nofshom, jiġifieri 15 il-deputat nazzjonalista. Ħafna ddeskrivew din l-attendenza bħala waħda fjakka u ta' nuqqas ta' rispett lejn il-kap nazzjonalista. Xhieda tal-qasma interna li teżisti fil-Partit Nazzjonalista li għadha ma tridx tirrikonoxxi li Delija jinsab fit-tmexxija tal-partit. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien preżenti għas-seduta iżda ma kienx hu li ssekonda l-mozzjoni għan-nomina ta' Adrian Delija kif normalment jiġri. Fil-fatt kien il-Whip Nazzjonalista David Agius li huwa l-favorit ta' Delija biex jiġi elett viċi kap li ssekonda n-nomina ta' Delija. Il-Partit Nazzjonalista jinsab maħkum minn qasma kbira, hekk kif numru kbir ta' membri parlamentari baqgħu jopponu l-ħatra ta' Delija bħala kap. Tant li fl-eżekuttiv li ltaqa' tlieta li għadda kien hemm il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami u ż-żewġ deputati nazzjonalisti Jason Azzoppardi u Karola Kwelina li kienu favur li jittieħed vot sigriet meta jiġu biex jintalbu jivvutaw jekk is-siġġu ta' Peter Mikallef kellux imur direttament għand Adrian Delija. Madankollu minħabba l-biża ta' voti kontra din il-prassi ma ġiet segwita u l-membri tal-eżekuttiv intalbu jivvutaw billi jollu jdejhom. Al kontrarju ta' dak li ddikjara tul il-kampanja, Adrian Delija ma kellux pjan ta' kif se jikseb siġġu parlamentari. Id-deputati nazzjonalisti kollha rrifjutaw li jċedulu s-siġġu, inkluż dawk li ġew inweda flejjes jew impjieg f'laqgħat ta' pressjoni fuqhom. Fil-fatt kellu jkun l-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono li jċedilu s-siġġu parlamentari wara bosta dikjarazzjonijiet li ma kienx se jagħmel dan. Mossa li permezz tagħha Delija kompla jitlef il-ftit appoġġ li għandu fil-grupp parlamentari, fosthom ta' dawk li skont id-deputat nazzjonalista Robert Arrigo moħħhom biss biex jidhru waraħ għal xi photo session.